In-nuqqas ta' ħaddiema u l-kompetizzjoni inġusta huma l-iktar żewġ għadmi tibsin għan-negozji żgħar u medji. Jirriżultaw ukoll li dawn l-isfidi qed ixekklu l-operat ta' negozji, speċjalment dawk l-industriji li jiddependu fuq ix-xogħol tas-sena fosthom il-manifattura, kostruzzjoni u s-servizzi turistiċi. Waqt li iktar minn nofs in-negozji żgħar u medji jħossuhom kuntenti ħafna jew pjuttost kuntenti bl-iskemi ta' għajnuna li joffri l-Gvern, ħafna minnhom x'aktarx li ma jafux jew ma jistgħux jaċċessaw l-għajnuna li diġà teżisti. Madankollu, mill-istudju jirriżulta li 7 minn kull 10 negozji jemmnu li Malta mexja fid-direzzjoni l-ħażina. Dawn ix-xejriet joħorġu minn stħarriġ li sar mill-Kamra n-Negozji żgħar u medji fuq medda ta' ġimagħtejn sa nofs Lulju. F'dan l-istudju ħadu sem aktar minn 400 negozju. Mill-istħarriġ jirriżulta wkoll li għall-ewwel darba in-negozji qed iħossu l-popolazzjoni żejda ta' sfida l-pajjiż u jixtiequ li l-Gvern jindrizza. Skont l-istudju, din l-isfida hija riflessjoni ta' żieda fl-ammont ta' turisti li ġew Malta din is-sena u dak li n-negozji qisu bħala nuqqas ta' investiment tal-infrastruttura biex tilqa' żieda fit-turisti. Mill-istudju joħorġu diversi proposti li fil-fema tan-negozji żgħar u medji jistgħu jgħinuhom jimirħu ferm aktar fl-operat tagħhom. Apparti li għandhom ikomplu jissaħħu l-iskemi li diġà jeżistu, in-negozji huma tal-fema li l-għajnuna mogħtija lilhom għandha titla' sa 70,000 euro sabiex fi klieghom huma jkunu jistgħu jżidu il-produttività u l-kompetittività. Ipproponew ukoll li għandha tiżdied għal 20,000 euro lotja lin negozji li jibdew joħorġu l-invoices b'mod diġitali. Negozji żgħar u medji qalu wkoll li għandhom ikomplu jissaħħu l-miżuri kontra l-korruzzjoni u titwaqqaf pjattaforma li sservi għal gwida n-negozji biex jaċċessaw il-fondi għall-investiment diġitali u ambjentali.